Is-sena li għaddiet indbagħtu iktar minn 63,000 stedina miċ-Ċentru Nazzjonali tal-Screening għat-test tal-Musrana l-Kbira. Kienu aktar minn nofshom jew kważi 35,500 li aċċettaw l-istedina u għamlu t-test. Minnhom 57 persuna nstab li kellhom kanċer fil-Musrana l-Kbira. Grazzi għat-test instab fi stadju bikri ħafna. Il-konsulent fis-saħħa pubblika Sasha Rajf qal li din is-sena ċ-Ċentru Nazzjonali tal-Screening estenda l-etajiet tan-nies li tindbatilhom stedina biex tkopri l-irġiel u n-nisa kollha fl-etajiet bejn il-50 u l-74 sena. Dr. Rajf spjega li min jaċċetta wara jirċievi d-dar fuljett informattiv fl-ixkun żgħir u dak li jkun fil-kumdità ta' daru jieħu kampjun żgħar tal-ippurgar u jibatu f'envelope provdut. Fil-laboratorju it-test jiġi analizzat għal traċċi ta' demm. L-għonet f'ħafna każijiet ma nsibu xejn. Jiġri mbagħad jirċievu ir-riżultat fejn inserħulhom rashom li ma sibna xejn u jerġgħu jipparteċipaw sentejn wara. Dan it-test l-aħjar li jsir kull sentejn. Jekk jinstabu traċċi ta' demm, jirċievu appuntament magħna, jirċievuh bil-posta biex tkellimhom in-ners tagħna li tispjegalhom iżjed xi jfisser dan ir-riżultat għal xi ġie pożittiv u l-bżonn ta' testijiet li hemm bżonn li jsiru wara. Aħna t-test wara huwa it-test tal-Musrana l-Kbira tal-kolonoskopi tal-istrument. Dr. Rajf kompla jgħid li waqt li fletajiet il-kbar jipparteċipaw iktar minn 50% tan-nies fletajiet ta' bejn il-50 u l-55 sena huma biss 30% li qed jieħdu dan it-test. Kanser li jinstab fi stadju bikri ikollu bżonn trattament li huwa inqas invażiv, inqas intensiv, forsi ma jkollux bżonn raġġi, ma jkollux bżonn chemotherapy, ikkomparat ma' kanser li jinstab meta diġà jkun hemm is-sintomi. Jiġri dak diġà huwa vantaġġ tal-programm. Vantaġġ ieħor tal-screening program huwa li nsibu tibdil fil-Musrana l-Kbira li għadu mhuwiex kanser imma jista' jiżviluppa f'kanser iżjed il-qudiem. Dawn huma il-polyps li jkunu fil-Musrana l-Kbira. Waqt it-test tal-istrument, waqt il-kolonoskopi, dawn il-polyps narawhom u nneħħuhom. Infermiera li ilha taħdem fiċ-Ċentru Nazzjonali tal-Screening 12-il sena qalet li meta n-nies jissejħu fiċ-ċentru wara t-test u normali li jkunu ftit inkwetati. Madankollu għamlitha ċara li l-fatt li jibatu għalihom ma jfissirx li għandhom kanċer. Imma anke meta nsibu kanċer, ħafna drabi il-kanċer li nsibu jkun bikri ħafna. Ikun fi grade 1 jew grade 2 fejn rata ta' fejqan tkun il-fuq minn 90%. Ġieli sibtan kien nies li sibnilhom kanċer u jċemplulna u jgħidulna thank you. Dik vera nozza għaliex huma jgħidu li kieku ma tnixaw. Is-Sinjura Kamilleri qalet li tara madwar 800 persuna fis-sena u minn dawn ikunu medja ta' 50 fis-sena li jkollhom kanċer fil-Musrana l-Kbira u li għalhekk ikun inqabad fi stadju bikri.